ċifri uffiċjali juru li mindu Malta nediet il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, 24% jew waħda minn kull 4 applikazzjonijiet ġew irrifjutati. Iċ-ċifri li mistennija jiġu pubblikati fir-rapport annwali tal-Uffiċċju tar-Regolatur tal-Programm ta' ċittadinanza b'investiment li kopru l-perjodu ta' bejn l-aħħar ta' Ġunju tas-sena li għaddiet u l-bidu ta' Lulju li għadda jisvelaw li qatt ta' applikazzjonijiet li ġew irrifjutati żdiedu b'mod konsiderevoli kull sena mindu tnieda il-programm 4 snin ilu. L-istatistika turi li waqt li fl-ewwel sena tal-programm ġew rifjutati aktar minn 4% tal-applikazzjonijiet, matul l-2018 ir-rata ta' applikazzjonijiet irrifjutati telet għal 24%. Fil-fatt rapporti fil-medja internazzjonali nnotaw li r-rata ta' applikazzjonijiet li ġew rifjutati mill-Aġenzija Maltija fl-aħħar sena mistennija tkun ferm ogħla mit-22% li ġiet irreġistrata fis-sena ta' qabel. Ingħad li l-proċess ta' skrutinju li tuża Malta tal-applikazzjoni qed isir ħafna iktar rigoruż u diffiċli għall-applikanti. Żied jingħad li dawk li kellhom l-applikazzjoni tagħhom irrifjutata minn pajjiżi oħra lanqas biss għandhom jikkunsidraw li jixħtu l-applikazzjoni tagħhom għal programm Malti. Il-kap tal-Programm ta' ċittadinanza b'investiment Malti, Jonathan Cardona, qal li 85% tax-xogħol li twettaq l-Aġenzija huwa ddedikat biss għal proċess ta' skrutinju. Huwa żied jgħid li l-uffiċjali li jaħdmu fl-Aġenzija huma nies b'esperjenza kbira fi proċessi ta' skrutinju f'banek ewlenin.